Għall-darbohra fi żmien 24 siegħa f'pajjiżna kien irreġistrat numru għoli ta' każi ġodda ta' COVID-19 187 każ ġdid bejn it-3 u l-4. Din iċ-ċifra tella għal 16,135 in-numru totali ta' persuni li ħadu l-virus f'Malta sa mill-bidu tal-pandemija. Tabbar ukoll illi fiequ 189 persuna biex issa huma 13,054 il-każi ta' dawk infejqa. Numru illi qed ikompli jiżdied ma' kull ġurnata illi tgħaddi. Skont l-istqarrija uffiċjali tal-Gvern fl-aħħar 24 siegħa tilfu ħajjithom mara u raġel ta' 79 u 91 sena rispettivament fl-isptar Mater Dei kawża tal-COVID-19. Dan ifisser illi l-vittmi issa żdiedu għal 244 minn fatalitajiet fl-aħħar 5 ijiem. Dan kollu jfisser illi il-persuni attivi bil-virus qed jammontaw għal 2831. Dawn in-numri huma dawk ippubblikati mill-Ministeru tas-Saħħa illi ta' kuljum joħroġ iċ-ċifri tiegħu. Madankollu rapporti fil-midja lokali qed jgħidu li dawn iċ-ċifri ma jinkludux riżultati pożittivi li jista' jkollhom kliniċi privati li wkoll qed jagħmlu dawn it-testijiet. Intant, il-Ministeru għas-Saħħa xorta għadu ma ħareġ ebda informazzjoni pubblika dwar it-tliet fatalitajiet imħabbra tul tmiem il-ġimgħa illi għaddiet. Mill-200 każ imħabbar tul il-jum ta' tlieta bħal jiem preċedenti ma nataw ebda dettalji minn fejn jew minant min dawn il-persuni ttestjaw pożittiv u wisq inqas kemm minnhom kienu sporadiċi. Dan fil-waqt li l-pubbliku ġie infurmat li s'issa tqassmu 14,276 vaċċin f'pajjiżna, 1,274 fl-aħħar 24 siegħa. Madankollu mhux ċar kemm minnhom huma vaċċini tat-tieni doża.